Fl-ewwel 9 xhur ta' din is-sena l-Awtorità tas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol l-OHSA għamlet 4,318 ispezzjoni fuq postijiet differenti tax-xogħol. L-ispezzjonijiet ivarjaw minn intrapriżi żgħar sa kumpaniji kbar li operaw fil-manifattura, kostruzzjoni u fis-settur tas-servizzi fost oħrajn. Fis-qarrija l-OHSA qalet ukoll li ħarġet 1968 notifika għal titjib fuq il-post tax-xogħol. Dan jammonta kważi nofs il-postijiet l-ispezzjonat l-Awtorità minn Jannar sa Settembru. Dawn in-notifiki nħarġu f'postijiet fejn is-sitwazzjoni tal-periklu hija sinifikanti, iżda mhix għolja. Intant l-uffiċjali tal-OHSA taw 400 ordni sabiex tieqaf l-attività tax-xogħol mod immedjat sakemm il-periklu li kien meqjus serju li potenzjalment se takkawża mewt jew ħsara fiżika serja fuq l-impjegati jitneħħa. Sa dan it-tant, l-Awtorità se tkompli segwi l-każijiet sabiex tassigura li l-post tax-xogħol huwa skont ir-regolaritajiet tas-saħħa u s-sigurtà. F'dawn il-każijiet jinħarġu multi jew saħansitra jibdew proċeduri legali hekk kif l-investigazzjonijiet tal-Awtorità ikunu magħluqa. L-OHSA qalet li fl-ewwel 9 xhur 258 entità jew persuni ġew immultati dwar il-ksur ta' regolamenti tas-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Il-multi jvarjaw minn 250 euro għal 1000 euro. Jiddependi mill-gravità tal-każ. L-akbar numru ta' ksur ta' regolamenti ġew minn siti ta' kostruzzjoni. L-istqarrija temmet tajt li fl-aħħar 9 xhur l-Awtorità verifikat ukoll 3,380 rapport eżami ta' tamir fil-waqt li mistennija tibda proċeduri legali kontra 450 persuna dwar ksur ta' regolamenti tas-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol.